Fuq l-adba ta' sena ġdida huma bosta li jħossu l-opportunità li jbidlu xi ħaġa f'ħajjithom għall-aħjar. U għalhekk li bosta jagħmlu xi riżoluzzjoni jew tnejn bit-tama li ma jeksruhomx mal-ewwel tokki wara nofs il-lejl. Lejlet sena ġdida Kruta One News bakkar fit-toroq tal-Kapitali Maltija fejn staqsa lin-nies jekk għandhom xi riżoluzzjoni ppjanata għas-sena 2022. Bħal dejjem f'dan iż-żmien tas-sena mhux wieħed jew tnejn ikunu kielu iktar milli jixtiequ u għalhekk id-dieta kienet fuq moħħ ħafna. Sports, inqas xogħol. U żommhom is-soltu jiġifieri? Inżommhom dajjina, inżommhom tad-dieta kon żammejta. U sport nagħmlu diġà, inżidu miegħu. Nibqa' żgħir kif jienu, nibqa' nittrenda dejjem nibqa' mun nimxi għax tajba s-saħħa, fes il-sadin nikbu. Dejjem l-istess u l-inqas mill-ikel aktar. Li naqqas mill-ikel u naġa nibda mor nixri. Li ma ntantx niekol. U żomm mas-soltu ma jew tiksera? Niksira. It-tradizzjoni li wieħed jagħmel riżoluzzjoni tmur lura għal żmien il-Babilonja fejn fil-bidu ta' kull sena ġdida kienu jwedu lill-Allat li ser jirritornaw l-oġġetti mislufa u jħallsu id-djun tagħhom. Iżda minkejja din id-drawwa diversi Maltin u Għawxin jiddeċidu li ma jagħmlux riżoluzzjonijiet uħud għaliex qatt ma żemmewha jew għaliex jemmnu li dak li jeħtieġ li jsir għandu jiġi indirizzat fil-ħin u mhux joqogħdu jistennew sal-bidu tas-sena l-ġdida. Qatt ma nagħmilha hi. Għaliex ma tagħmilix ir-riżoluzzjoni? Ma salx. Ma mbagħadx dawn l-affarijiet ta' Ma temmix bir-riżoluzzjoni? le. Għaliex ma temmix bihom? Għax kun meta għamilt riżoluzzjoni qatt ma żammejta. Tissa għadni ma ħsibx fihom. Imma żommhom is-soltu jew dejjem titlifa'? Darba jekk żamm il-pija safrar ikun intelef kollox. Le ta' xejja lissa. Ma żommhomx? Le ma jirnexxilix. Ngħid ħanagħmel ma jirnexxilix. U hekk kif is-sena 2021 kienet ta' sfida għal kulħadd anke minħabba l-pandemija, ħafna jittamaw li din is-sena l-ġdida ġib magħha tama ġdida. ħidma tajba hu. Saħħa, peace and prosperity. Li ma tippjana xejn naħseb at this point. Ma nħares lejn nisak jista' jkun. Nafaqniex flus il-mara.